Għatli, il-lum għatli mel, il-nis kienu jajdu fuqi li jena tant jena busy Vera. li kienu jajdu li mandek spazju Le. għal-tfal. Kien fi żmien daqsxejn ibes fej ix-xnija daret u bdiet tinstema' hekk u hekk. Fimt? Li? Per eżempju, jien naf fejn taf kif il-komunitajiet ngħidlu jiena postijiet differenti illi Tiziana ma tridx tfal. Jista' jkun forsi għax kont miż-żewġa u Imma nażem anka qabel. Li Tiziana ma tridx tfal, bet fil-verità jiena qatt mettek, jiena nieħu ħsieb ħafna tfal. Imma ma kienx il-waqt, ma kienx iż-żmien. Tiziana drat li ma tantx tħalli daw l-affarijiet jaffettwawa issa. Illum il-ġurnata. Sewwa, ġifieri jekk m'għandix abtit nisma' xi ħaġa li mhix qed tagħmel sens, jew forsi inti taħseb xi ħaġa fuqi illi m'għandix għalfejn noqgħod nismak tajda, ma nismaħiex.